L-eks Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil daħal saqajh fl-Università ta' Malta bħala lettur għalkemm se issa beda t-tagħlim fi kredit wieħed, nies fil-fakultà tal-liġi qalu ma' One News illi lan ta' Simon Busuttil u li jżid massijat li jingħata sa' issa u saħansitra qed jipponta lejn karigi importanti f'dipartimenti li għandhom x'jaqsmu mal-liġi Ewropea. Simon Busuttil qed jgħallem il-liġi tas-suq intern tal-Unjoni Ewropea lill-studenti li jridu jsiru avukati. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li l-ħamis innota dan il-fatt fil-Parlament meta kien qed jitkellem dwar l-awtonomija tal-Università ta' Malta. Sostna li l-Gvern ma jindaħal fl-ebda istituzzjoni sew jekk pubblika u sew jekk privata bħalma hi l-Università Amerikana f'Malta li ma jiffinanzjax. L-Università għandha diversi fakultajiet, ċentri u istituti. One News jinsab informat li Simon Busuttil kien qed jarreġ biex jara kif se jidħol fi tnejn minnhom. Minn barra l-Fakultà tal-Liġi, Busuttil huwa interessat ukoll fl-Istitut tal-Istudji Ewropej fejn diġà kien eżaminatur. Jirriżulta li fil-każ ta' Simon Busuttil kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-governanza tajba ma kienx hemm sejħa biex hu reġa' daħħal saqajh bħala lettur fl-Università f'kors li l-koordinatur tiegħu u ċertu Ivan Samut. Anke jekk f'dan il-każ ma jkun sar xejn illegali, kien hemm min qal li kien sorpriż li Simon Busuttil ħal kariga wara li tant jitkellem fuq governanza tajba u għamel attakk fuq għexieren ta' persuni kwalifikati għax forsi nataw ħatriet jew ir-rwol importanti mingħajr sejħa. Iktar minn hekk jidher li l-post tiegħu fil-fakultà kien determinat bla ma kienu konsultati uffiċċji oħra importanti fl-istess istituzzjoni edukattiva. Simon Busuttil qed ifittex skopijiet ġodda f'ħajtu wara li wassal lill-Partit Nazzjonalista għall-akbar telf elettorali fl-istorja. Saħansitra kien injora talbiet diversi mill-Partit Nazzjonalista biex iwarrab minn membru parlamentari bil-għan li jagħti spazju lil kap il-ġdid. Fl-aħħar xhur saru wkoll diskussjonijiet dwar jekk għandux ikun kandidat għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew bilan li jsib ruħu bħala membru parlamentari Ewropew. Fil-fatt il-mod ta' kif iġib ruħu fil-Parlament u l-persistenza tiegħu fl-attakki kontinwi fuq il-Gvern u esponenti tiegħu huma indikazzjoni ċara oħra il Busuttil huwa mħajjar jikkontesta din l-elezzjoni li se tkun qed issir f'Mejju tas-sena d-dieħla.